Tul it-tieni kwarta din is-sena ġew irrappurtati aktar minn 4400 aċċident ta' traffiku skont ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Minn dawn aktar minn 4100 seħħu f'Malta waqt li inqas minn 300 aċċidenti seħħu f'Għawdex. Imqabbel mal-istess perjodu tas-sena ta' qabel jirriżulta li l-att ta' 4% aktar din is-sena minkejja dan xorta ġie reġistrat nuqqas ta' kważi 8% f'dawk li ndarbu fl-istess aċċidenti ta' traffiku. Dan hekk kif kien hemm 409 persuni li weġġu f'aċċidenti simili bejn April u Ġunju li għaddew. Il-maġġoranza tagħhom kienu irġiel, 268 persuna, minnhom 3 sfortunatament tilfu ħajjithom. 141 persuna li weġġu kienu nisa. L-aktar aċċidenti seħħu fil-ħin ta' bejn nofsinhar u 3 ta' nofsinhar, bejn id-9 ta' filgħodu u nofsinhar u bejn it-3 u l-5 ta' nofsinhar rispettivament. Minħa l-oħra l-inqas ammont ta' aċċidenti seħħu bejn nofs il-lejl u s-6 ta' filgħodu. Iż-żoni fejn l-aktar seħħu aċċidenti ta' traffiku kienu dawk fl-Akkwati tal-Port u r-Reġjun tat Tramuntana.